Seba' entitajiet u stakeholders fiħdan il-forum għal-Għawdex flimkien mal-professur Alex Torpiano din il-ġimgħa ltaqgħu mal-Prim Ministru ma' 4 membri tal-Kabinet. Fil-fatt wara din il-laqa spikka l-element qawwi ta' xettiċiżmu espress mill-istess saqdiet għal pożizzjoni espressa mill-Gvern. Bil-kap ta' din l-art ħelwa f'Għawdex, Godfrey Swain, jistqar li huma se jinbutaw għal soluzzjonijiet urġenti fejn jidħol il-mudell ekonomiku u biex iwaqfu l-kriżi li qed tħassar l-istil tal-ħajja, il-wirt u sbuħija ambjentali. Waqt il-laqa il-Presidenti tal-Gozo Business Chamber u tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Għawċija, Joseph Borġ u Paul Xikluna, tkellmu dwar il-prospetti fit-tul tan-negozju u t-turiżmu f'Għawdex kif dawn qed jiddeterjoraw u ma enfasizzaw il-konsegwenza ta' dipendenza eċċessiva fuq prattiċi mhux sostenibbli tal-industrija tal-kostruzzjoni, settur pubbliku mifquh li wassal għal nuqqas ta' talent lokali fis-settur privat, dipendenza eċċessiva fuq iċ-cheap labor u l-iżvilupp żejjed li jwassal għal esperjenza negattiva fuq il-kwalità tat-turiżmu. Il-President tal-NGO Għawdex, Simon Azzopardi, esprimiet tħassib dwar it-telf kontinwu ta' Għawdex bħala destinazzjoni unika u appellat għar-rida politika biex il-policies tal-ippjanar jiġu allineati mal-prijoritajiet ambjentali. Il-President tal-Gozo University Group, Christine Sultana, minħa tagħha tkellmet dwar l-eżitu dejjem jikber ta' żgħażagħ Ħawċin blaqdiet kollha jeżiġu sabiex il-Prim Ministru sa qabel din is-sena jieħu deċiżjonijiet urġenti, robusti u tangibbli fejn tidħol il-politika tal-ippjanar u l-mudell ekonomiku preżenti.